Bil-faċċati tal-każini mixawla bil-kulur oranġo bi bnada riperpru b'messaġġ kontra l-vjolenza domestika u b'numru ta' attivitajiet laqdiet mużikali tar-Rabat Malta ingħaqdu f'jiem ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika. Laqda mużikali li l-Adam u s-Soċjetà San Pawl Banda Konti Ruġġieru qed jaqdu r-Rabat f'komunità waħda b'dawn l-inizjattivi kontinwi fis-16 jum ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika. Il-President tas-Soċjetà San Pawl Banda Konti Ruġġieru Antoine Borch qal li l-vjolenza ikkundannabbli dejjem l-aktar meta tiġi minn persuni qrib tal-vittma. L-ebda vjolenza ġejja minn fejn ġejja u ġejja għal fejn ġejja ma tista' tkun ġustifikata. B'mod speċjali meta din il-vjolenza tkun ġejja minn persuni li suppost iħobbuk jew li huma eżis għalik. Min-naħa l-oħra l-President tal-Għaqda Mużikali lil Adam Neville Muscat tenna l-appoġġ lejn inizjattivi bħal dawn. Dawn l-affarijiet nappoġġjawhom meta jkun hemm inizjattivi bħal dawn għax inħossu li bħala soċjetà għandna nkunu wkoll tajnuna meta jkun hemm kampanji bħal dawn li huma ta' saħħa u ta' edukazzjoni wkoll. Is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus qal li b'din l-inizjattiva flimkien mal-każini tal-Banet qed jingħata messaġġ b'saħħtu kontra din il-vjolenza. Bħala parti minn din l-inizjattiva twaħħlu wkoll messaġġi madwar il-lokal, saret produzzjoni ta' messaġġi online u se jittellaw numru ta' attivitajiet li kulħadd huwa mistieden għalihom.